Sa mill-qedem bosta kulturi jemmnu frabta speċjali bejn in-nisa u n-natura. Joanne Mikallef telqet il-karriera tagħha fil-qasam kummerċjali u flimkien ma' binta qed terġa' tagħti l-ħajja lil din l-idea billi taħdem raba saqwi fil-Marsa. Indunajna li hawn kilba kbira minn nies illi jixtiequ jieklu ikel tajjeb, ikel bnin. Joanne tgħid li n-nies qed jiġu għandha biex jixtru l-ħaxix u l-frott minn ġolalqa fejn ikun hemm saħansitra min jaqta' huwa stess. Tisħaq li l-importazzjoni ta' prodotti minn pajjiżi terzi li jużaw bexxijiet li mhumiex siguri għas-saħħa qed joħloq kompetizzjoni inġusta mal-bdiewa Maltin. Jiena qed insostni illi iva s-soċjetà tagħna ma tafx qiegħda tiekol. Għadha mhix aware fuq dawn l-affarijiet. Allura jiena ddeċidejt li nagħmel il-prodotti tiegħi nimxi skont l-affarijiet skont il-liġi kif huma u nagħtu prodott tajjeb u xieraq għall-poplu tagħna. Joanne qed tilqa' wkoll lil nisa oħra fl-għaliqi tagħha biex ikattru l-għarfien tagħhom fil-bidja. Ewwel nett aħna nisa. So women power. Qed nuru lin-nies illi iva anki n-nisa illum jistgħu jaħdmu, illum għandna inġenji moderni. Illum il-ġurnata għandna ħafna nisa li jħobbu jixtru dawn id-djar, House of Characters bil-ġardina, jew forsi min għandu xi għalqa, jew forsi min tajjilu missieru. Però ma kinux tal-mistier ngħidulu aħna. U jixtiequ jkunu jafu kif se jagħmlu din l-għalqa tagħhom sostenibbli. Joanne tisħaq li fil-bidja t-teorija hija importanti, iżda l-prattika xejn ma jieħu posta. Tmiss idejk mal-ħamrija, jiġifieri ejja ħanaħdmu, mhux teorija, mhux xanda l-pjanta. Dawk qed inħalluhom għall-edukaturi tal-iskejjel. Tajt li dan l-arfin huwa utli anki għall-konsumatur. Allura n-nies qed japprezzaw dak li qed jagħmlu u jifmu x'qed jieklu, jifmu għal xiex qed iħallsu għal dak il-prodott.